Matul dawn l-10 snin, il-kor żar u ta' kunċerti fl-Spanja u l-Irlanda. U fl-Iskozja ingħaqad ma' Knox Academy Senior Choir għal kunċerti fil-Katedral ta' Edinburgh, kif ukoll f'Haddington u Stirling. Sas-sena 2000 il-kor kien diġà kiseb bosta suċċessi kbar u għadha minn bosta esperjenzi pożittivi ħafna. Għalhekk ma kinitx xi ħaġa faċli li nżommu l-istess livell ta' kwalità ta' kant. Il-kor minn da' żmien dawn sifera l-ewwel darba sabiex jieħu sehem u jipparteċipa f'kompetizzjonijiet barra minn Malta. Sentejn wara din l-esperjenza ġdida li kellna, ġejna mistiedna nżuru l-Ungerija bħala mistiedna speċjali ħadna sehem festival li sar ġewwa Dorog. Dawn l-aħħar żminijiet iktar ifukajna sabiex il-kor nagħmlu iktar tal-koristi sabiex nakkwistaw iktar il-parteċipazzjoni iktar wiesa u l-koristi ħossuhom iktar involuti fid-deċiżjonijiet tal-kor f'attivitajiet fil-kunċerti li nagħmlu. Fost l-oħrajn il-koristi kienu involuti b'mod effettiv ħafna fl-għażla tal-ismijiet tal-kunċerti li għamilna. Il-kunċerti bdejna iktar nifukawhom fuq tema. L-len u l-konsert sar xi ħaġa sa avveniment iktar milli sempliċiment kunċert biss. L-len u l-konsert sar jinvolvi fost l-oħrajn exhibition dwar il-choir, l-uniformijiet illi kellna, il-lonċ tas-CD illi minkejja l-bosta attivitajiet illi l-kor kellu rid iżomm kien committed bihom, irnexxielna jiġifieri nillonċjaw anke CD fis-sena 2001. Illum il-ġurnata minn barra li l-kor sar jippreżenta produzzjonijiet tiegħu b'differenza, jiġi mistieden ukoll jipparteċipa bosta attivitajiet ta' ċertu livell bħal f'dar il-Mediterran tal-konferenzi jew il-Manuel Theatre. Ninsabu fi żmien illi l-40 sena mitwaqqif tal-choir u bħalissa l-preparamenti għaddejjin bil-kbir. Sabiex ifakkar dan l-avveniment hekk importanti fil-ħajja tal-kor, il-kumitat ħejja sena sħiħa ta' attivitajiet. Fost l-oħrajn u d-disa ta' Ratt il-Ħajr bil-parteċipazzjoni attiva ta' ex-choristers, kif ukoll kunċert kbir li se jsir fuq tema ta' Disney li ħajsir fl-ewwel weekend ta' Novembru. Propju għal dan il-an il-kunċert ġi msemmi The Circle of Life. Fis-sena 2000, il-kor ġie delegat jirrappreżenta lil Malta fl-ewwel edizzjoni tal-Olimpjadi Korali fl-Awstrija. Minn fost 26 kor fil-kategorija tiegħu, il-kor ikkwalifika għall-finali u kiseb bronz. Fl-2002, is-Saint Monica Choir fuq stedina ta' Musicland Travel tal-Ungerija ta' kunċert fil-Katedral Stupend ta' Estergom. U kien il-mistieden speċjali waqt Festival Korali f'Dorog. Fil-festi tal-Miliet tas-sena ta' wara, il-kor ta' kunċert f'Madrid, Spanja, bħala parti mill-festi li jiġu organizzati mid-Dipartiment tal-Kultura tal-istess Belt. Il-kor kiseb suċċess bil-produzzjonijiet tiegħu Magical Musical Moments, The Gift of Music, A Christmas Story, The Glory of Christmas, Sing Alleluia u Joyful Joyful. Il-launch ta' CD Expressions fl-2001 intlaqat tajjeb ferm mill-kritiċi tal-mużika. Din il-ġabra ta' kompożizzjonijiet mużikali varji ġiet deskritta minn wieħed mill-kritiċi bħala recording li għandu jkollu kulminandu l-mużika għall-album. Lura Malta wara l-parteċipazzjoni tal-kor fl-Olimpijadi tal-Inz, il-Kunsill Lokali tal-Mosta oġbu jonora l-Sister Benjamina bġieħ il-Mosta. Dan b'rikonoxximent tal-ġieħ illi għamlet lill-pajjiżna bħala fundatriċi tas-Saint Monica Choir. F'Novembru tal-istess sena, Sister Benjamina ingħatat is-Society Music Medal mill-Kunsill tal-Malta Society of Arts, Manufacture and Commerce. Hija kienet l-ewwel persuna minn madwar id-dinja kollha li ggradwat bħala direttur korali. Fit-13 ta' Diċembru tal-2003
ġew għall-palazz presidenzjali fil-Belt Valletta, il-presidenta dak iż-żmien, il-professur Guido De Marco, onra lill-Sister Benjamina bġieħ Repubblika. Dan għall-kontribut bla waqfin tagħha fit-tixrid tat-tagħlim tal-mużika u fuq kollox tal-età tiġġieħ fil-Malta permezz tas-Saint Monica Choir. L-istorja tal-kor wieħed jirrealizza kemm dan kien dejjem wieħed dinamiku u proattiv billi jilqa' sfidi u esperjenzi ġodda. Matul dan iż-żmien kollu, is-Saint Monica Choir żamm il-karatteristiċi ta' żożija, disċiplina u kwalità. Il-ħidma tal-kor hija kontinwa, dejjem iħejji kunċerti u attivitajiet oħra. Is-suċċessi miksuba, l-esperjenzi moddija u l-livell minħuq ikomplu jabbu l-kor b'responsabilità kbira. Madankollu, is-Saint Monica Choir dejjem issorprenda lil kulħadd mod pjaċevoli kif jirnexxielu jiġġedded mingħajr ma jitlef l-identità u dak kollu li akkwista.